Deputati nazzjonalisti li ma jitilfux okkażjoni biex jikdbu jikkomunikaw fuq il-paġni tagħhom fis-social media, speċjalment Facebook, spikkaw għas-silenzju tagħhom wara l-konferma ta' Adrian Delija bħala kap. Analiżi mill-Gazzetta Kulħadd tal-paġni uffiċjali li permezz tagħhom dawn id-deputati waslu l-propaganda tagħhom kontinwament turi li kienu 6 biss dawk li b'xi mod esprimew is-sodisfazzjon jew tal-inqas kellhom xi messaġġ jgħaddu wara li Delija rebaħ il-vot. Bekk, 20 membru ieħor tal-grupp parlamentari għażlu li ma jgħidu xejn dwar il-fatt li Adrian Delija se jibqa' jmexxi sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fost dawk li ma kellhom xejn xi jlisnu, kien hemm uħud mill-aktar deputati kritiċi tal-kap bħal Jason Azzopardi, Carola Colina u Simon Busuttil, nies li l-midja soċjali tagħhom hija attiva kontinwament. Bħalhom kienu sik tal-kollox nies bħal Karl Guder, Claudio Grech, Teris Komodini Kakija u Mario De Marco. Forsi jispekka aktar il-fatt li ż-żewġ viċi kapijiet tal-partit David Agius u Robert Arrigo wkoll kienu kawti fuq il-paġna tal-Facebook u la kellhom kelma ta' awguri għall-kap u lanqas messaġġi waslu. Saħansitra, Robert Arrigo ma ddikjarax l-appoġġ tiegħu lil Delija meta kien mitlub jikkommenta minn One News. Anki nies li dejjem iddikjaraw il-fiduċja f'Delija għadu lura milli jurtaw il-kostitwenti tagħhom li jaħsbuha b'mod ieħor b'deputati bħal Tony Bezzina u Ryan Kallus għadu attenti ħafna biex ma jitlux bejn il-basla u qoxrita. Anki għaliex huma konxi li fil-waqt li mijiet ta' kunsillieri ma vvutawx għal Delija jew saħansitra ma marrux, din in-nuqqas ta' fiduċja tinħass mifruxa iktar madwar il-pajjiż. Kien id-deputat Awċi Kevin Kutajjar li fost il-ftit li ħalla messaġġ dwar l-impatt tar-riżultat. Edwin Vassallo min-naħa tiegħu irrikonoxxa wkoll kemm hemm kontra Adrian Delija meta kiteb li dwar il-kap m'għandniex bżonn inkunu tal-istess fehma. Kristi De Bono, Robert Kutajjar, Carmelo Mifsud Bonnici il-koll xerdu r-ritratt li ħabbar ir-rebħa ta' Delija, filwaqt li s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley kiteb mument ta' sodisfazzjon wara ġimgħa mill-aktar impenjattiva. Is-skiet ta' bosta deputati nazzjonalisti huwa skiet li jbeżza iktar mill-iskiet li jtarrax. Dan hemm uħud fosthom li mkejjem fil-Partit Nazzjonalista spjegaw li ftit jistgħu jarawhom jaħdmu ma' Adrian Delija wara dak kollu li qalu dwaru fl-aħħar xhur. Fil-fatt, l-inkwiet jikber meta ssir referenza għal rapporti fl-aħħar jiem li seta' kien hemm diskussjonijiet mal-Partit Demokratiku bil-għan li titwieled xi koalizzjoni ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.